Għatta negozju intraprizi naqdu flimkien sabiex jiddiskutu is-sostenibilità tal-komunitajiet f'pajjiżna dan waqt Business Breakfast organizzat bil-Ministeru għall-Akkomodazzjoni Soċjali bilan li jistieden intraprizi u negozji sabiex jinaqdu mal-Fond għall-Iżvilupp tal-Akkomodazzjoni Soċjali. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes stqar kif is-settur tal-akkomodazzjoni dejjem kien marbut ma' diversi aspetti fundamentali fil-ħajja ta' kuljum. Stqar kif issa dan il-qasam għandu jibda jaħseb dwar kif sar jagħmel il-komunitajiet tagħna iżjed sostenibbli bil-ħsieb li titjieb il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin. Dan fost l-oħrajn b'ħidma għal ħolqien ta' iżjed spazji miftuħa u l-rinnovar ta' bini li jkun intelaq ma' żmien. Stqar kif madankollu s-sostenibilità ma tiddependix biss mill-isforzi tal-Gvern u li għalhekk is-settur privat għandu ħafna xi jikkontribwixxi fil-komunità. Komunità waħda ma tistax tkun immexxija mill-istat biss, imma l-involviment u l-parteċipazzjoni anke ta' entitajiet kummerċjali li jixtiequ jikkontribwixxu biex insebbħu l-ambjent u nagħtu kwalità ta' ħajja aħjar billi fost oħrajn ukoll intejbu s-sistemi infrastrutturali ta' pajjiżna. Imma jkollna viżjoni wkoll li mhux biss il-housing estates imma l-komunitajiet kollha wkoll igawdu minn proġetti simili biex ngħinu wkoll fit-twaqqif ta' kwalità ta' ħajja aħjar fil-komunitajiet tagħna. Il-Kap Eżekuttiv tal-Malta Enterprise Kert Farrugia ukoll spjega kif irridu nkunu radikali fil-mod ta' kif wieħed jinvesti għal dan il-għan. Spjega kif bħala Malta Enterprise sar tibdil fil-mudell ekonomiku sabiex kull proġett itejjeb il-kwalità tal-ħajja. Spjega kif dan l-aħħar kien hemm ċaqliq fejn proġett ma jibqax pożittiv biss meta joħloq l-impjieg u jiġġenera l-investiment, iżda wieħed irid jara li dan itejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Fost l-oħrajn innota kif permezz ta' żewġ skemi separati intrapriżi qed ikunu mejjuna jżidu l-effiċjenza u s-sostenibilità tagħhom.